Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għal programmi ieħor ta' Flusek. Illum ser nibdew billi nilqgħu l-ewwel mistiedna tagħna Marjan Mifsud sabiex nitkellmu dwar reviżjoni ta' portafol ta' investiment. Fit-tieni parti tal-programm mbagħad nintaqgħu ma' mistiedna oħra tagħna Martina Camilleri sabiex nitkellmu fuq ir-rwol tal-assikurazzjoni fuq il-ħajja. Marjan, insellimlek u nilqek għall-programm. Marjan, is-suġġett tal-lum se nitkellmu fuq il-proċess involut. Meta bniedem persuna tiġi biex tagħmel reviżjoni tal-portafol tiegħu jew tagħha. Ġeneralment kif ngħidu bl-Ingliż portfolio review. Forsi biex nibdew, forsi tispjegana x'inhu portfolio review eżattament. Mela, portfolio review isir perjodikament mill-konsulent finanzjarju fuq portafol ta' investimenti li huwa eżistenti. Dan prattikament isir perjodikament biex nanalizzaw u nassessjaw kif inhu sejri l-investimenti. Isiru wkoll biex naraw li l-investitur ikun informat rigward l-investimenti tiegħu kif huma sejrin, kif ukoll jekk forsi kien hemm xi bdil fiċ-ċirkustanzi tiegħu kemm personali, kif ukoll finanzjarji nagħmlu t-tibdil meħtieġ biex hu jibqa' jilħaq l-iskop tiegħu li kien għamel l-investimenti għalihom oriġinarjament. Issa, kull kemm żmien għandu inti semmejt li jiġi perjodikament, kull kemm żmien għandu jiġi rivedut portafol ta' investiment? Mela, portafol ta' investiment minn tal-inqas irid jiġi rivedut darba f'sena. Biss ikun hemm ċirkustanzi fejn klient jew il-konsulent finanzjarju jitlob li ssir reviżjoni iktar spissa. Speċjalment f'sitwazzjonijiet li jkun hemm ċertu volatilità fis-swieq, palma kellna riċentament bil-COVID-19 palma kulħadd jaf, portafolli ta' ċertu livell ta' iktar riskju ikollhom bżonn iktar reviżjoni iktar spissa. Apparti dawn, reviżjoni iktar spissa ssiru wkoll minħabba l-fatt li jkollok klijenti jħossu l-ħtieġa li forsi jkun hemm bidil fil-livell ta' riskju tagħhom, jaraw ċertu volatilità fis-swieq u jħossu li aħjar jerġgħu jiddiskutu magħna il-livell ta' riskju tal-investimenti tagħhom biex jekk f'dak il-każ iħossu l-ħtieġa li jibdlu l-livell ta' riskju dawn jibdluh. Infatti ikollna ċirkustanzi fejn il-klijenti jiġu huwa importanti l-antana min-naħa tal-konsulent finanzjarju li jispjega li s-swieq jgħaddu minn żminijiet diffiċli u volatili u huwa importanti li jagħtu ftit ta' żmien biex is-swieq forsi jirpiljaw. Ekku għaliex jekk jiġbdu mill-investimenti tagħhom qabel jistgħu ma jagħtux ċans is-swieq jirpiljaw u jiġbdu mill-investimenti tagħhom u joħorġu b'ċertu telf mill-investimenti. Forsi jippanikjaw jew. Ikun hemm min jagħmel xi jibda jippanikja u joħroġ mill-investimenti tiegħu b'telf. Għalhekk ikollu bżonn is-serħan tar-ras tal-konsulent finanzjarju. Ekku. X'inhu l-iskop u l-importanza li ssir reviżjoni tal-portafol tal-investiment? L-iskop li ssir reviżjoni ta' portafol tal-investiment huwa biex naraw li l-investitur l-investimenti li għandu għadhom adattati mal-iskop li huwa għamel l-investimenti oriġinarjament l-oġġettiv, is-sitwazzjoni finanzjarja u anke l-livell ta' riskju. L-importanza li ssiru wkoll għaliex ikun hemm xi opportunitajiet fis-swieq. Bħal pereżempju meta swieq ikunu volatili jista' jkun hemm xi opportunità. Jew inkella anke meta jkun hemm xi setturi partikolari li jkunu sejrin tajjeb. Allura importanti illi niddiskutu dawn biex il-klient jieħu l-aħjar fiċ-ċirkustanzi li jkunu għaddejjin minnhom. Wieħed irid jagħti l-każ ukoll fejn qiegħed jinvesti, jekk hux bonds, shares jew tipi ta' investimenti oħra. Dan naturalment tajjeb li jiġi diskuss mal-konsulent finanzjarju biex dan jiggwidja kemm jista' jkun aħjar lill-investitur fiex għandu jinvesti. U x'involvi eżattament il-proċess ta' dan kollu meta jkun hemm din ir-reviżjoni? Mela, li nibdew li naraw li l-klient il-portafolli għandu għadux l-istess kif meta nbeda il-portafoll. Imbagħad li naraw ukoll is-sitwazzjoni finanzjarja tal-investitur. Naraw xi dħul u spejjeż għandu regolari klient
u jekk jibqa' anke xi dħul addizzjonali naraw jekk huwiex interessat li jagħmel xi tip ta' tfaddil regolari. Jew il-klient jekk ma jkunx interessat f'xi tip ta' skemi ta' tfaddil regolari, nispjegaw ukoll jekk ikun irid li jħallih jakkumula ġew il-kont tiegħu u mbagħad nagħmlu investiment ta' somma f'daqqa. Naraw ukoll li l-oġġettiv tal-klient għadux l-istess, għaliex jista' jagħti l-każ kif spjegajna qabel illi dan jinbidel, allura nagħmlu l-emendi f'każ li jkun inbidel skont il-ħtieġa tal-klient. Nassessjaw ukoll nerġgħu nassessjaw anke x'tarif u esperjenza għandu l-klient f'investimenti. Għaliex din tista' tkun li ġieli tinbidel minħabba l-fatt li forsi jkun għamel xi investimenti ġodda. Nistabbilixxu wkoll il-profil tal-klient illi minna noħorġu l-livell ta' riskju li jiflaħ il-klient u x'livell ta' riskju li huwa lest li jaċċetta. Dan il-proċess naraw ukoll għalkemm tul ta' żmien lest li jinvesti il-klient l-investimenti tiegħu u ġieli jkollna klijenti wkoll li jkunu jixtiequ jagħmlu xi tip ta' restrizzjonijiet. Pereżempju ma jixtiequx li jinvestu f'munita barranija. Jew inkella anke f'xi settur jew pajjiż partikolari, allura dawn inżommu f'moħħna il-klient dejjem x'jixtieq mill-investimenti tiegħu. Nispjegaw ukoll kif ikun imqassam il-portafol għaliex l-investimenti jkunu mqassmin f'kategoriji u f'livelli ta' riskju differenti. Jekk naraw li klient għandu xi kategorija jew livell ta' riskju li huwa iktar milli huwa jiflaħ u li jest li jaċċetta, nagħmlu l-tibdil meħtieġ biex kemm jista' jkun dejjem nibqgħu ma' dak li jixtieq il-klient. Jista' jagħti l-każ li ġieli anke parti mill-investimenti li nkunu ikun hemm bżonn li jinbidlu, nkunu tajnihom lu aħna parir stess, imma ovvjament skont iċ-ċirkustanzi jridu jiġu adattati l-investimenti li l-klijenti kollu. Issa pereżempju f'każ li l-klient jindika li s-sitwazzjoni tiegħu finanzjarja inbidlet, x'azzjoni tittieħed mill-konsulent tal-investiment? Mela, il-konsulent ovvjament meta il-klient jiġbdilna l-attenzjoni li s-sitwazzjoni tiegħu inbidlet, naraw x'inhi s-sitwazzjoni tiegħu l-ġdida u nagħtu il-parir biex nibdlu l-investimenti li hemm ħtieġa li jinbidlu biex hu dejjem jibqa' jilħaq l-iskop tiegħu. Fuq liema bażi jiġu rakkomandati investimenti ġodda lil klijenti minn konsulent finanzjarju? Mela, meta nkunu qed nirrikkomandaw investimenti ġodda dejjem naraw li nħallu parti mill-portafol tiegħu li tkun f'likwidità. Għaliex il-klient jista' jagħti l-każ li jkollu bżonn forsi fl-immedjat xi ammont ta' flus għal xi spejjeż li forsi li anke hu ma kienx qed jistenna, allura hu juża dan l-ammont li nkunu ħallejna bħala likwidu biex ikun jista' jużhom għall-affarijiet li jinqalgħu fl-immedjat. Apparti minn hekk imbagħad dejjem wieħed irid iżomm f'moħħu meta qed nagħtu r-rikomandazzjonijiet tagħna illi l-investimenti jkunu diversifikati f'assi differenti bħal bonds, shares, kif ukoll b'setturi u pajjiżi differenti. Diversifikazzjoni importanti ħafna biex kemm jista' jkun il-portafoll ikun mifrux. Naraw ukoll illi meta nkunu qed ngħaddu rikomandazzjonijiet naraw li huma ċari, preċiżi u li jiġu miftehma mill-klient, dik hija dejjem importanti, il-klient jaf x'qiegħed jagħmel. Apparti minn hekk naraw li l-investimenti li qegħdin nispjegaw ikunu jaqblu mal-oġġettiv tal-klient u li jekk hemm anke xi opportunitajiet fis-swieq li nħolqu bejn darba li ġew. Eżatt. Nagħtuhom ir-rikomandazzjonijiet u nipprovdu bi prodotti u investimenti mal-ħtieġa tal-klient. Meta nkunu qed nagħmlu reviżjoni ta' portafoll ukoll, nispjegaw l-importanza li wieħed jieħu ħsieb li jkollu xi tip ta' skema ta' irtirar. Minħabba l-fatt li bħalma nafu dak li jkun meta jirtira id-dħul tal-klient jonqos. Allura huwa importanti li jaħseb għal xi tip ta' skemi biex huwa jkun qed jakkumula somma matul is-snin li din imbagħad meta jasal biex jirtira jinvestiha f'investimenti oħra
biex huwa din tajnu ikollu tħul addizzjonali mal-pensjon biex kemm jista' jkun jista' jżomm l-istess stil ta' ħajja li kellu qabel ma jkun irtira. Grazzi ħafna Marjan ta' dik l-informazzjoni ferm utli, interessanti ħafna, u utli ħafna kull min għandu investimenti u xi tip ta' portafoll. Ħajkonna nifqu għal ftit minuti, ibqgħu magħna.